Aktar minn 3,000 anzjan u anzjana li jgħixu fid-djar tal-anzjani se jibdew jibbenefikaw minn servizz ta' psikoterapista b'xejn. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-dar tal-anzjani tal-Mosta, il-psikoterapista Theresa Micallef spjegat kif it-taqliba li għaddu minna l-anzjani meta jmorru jgħixu f'dar tal-anzjani hija waħda kbira u bosta jkollhom bżonn interventi psikoloġiċi minħabba s-saħħa mentali tagħhom. Komuni fis-sens illi meta jinbidlu bejn id-dar tagħhom anki jitu minn sptar għal-ħom tal-anzjani. Huma qed jitilfu ċerta indipendenza tagħhom li kellhom fil-komunità, fil-ħajja tagħhom, allura huma jħossuha. Ġifieri jiena ġejt hawnhekk biex immut, jiena ġejt hawnhekk x'se nagħmel. Jiena kelli ħajja qabel. Kompli tispjega li dawn l-interventi jistgħu waslu wkoll għal relazzjoni aħjar bejn il-professjonisti li jaħdmu f'dawn id-djar u l-anzjan infushom. Fil-fatt, meta huma jibdew jingħalqu ġo fihom infushom, anke l-imġiba tagħhom mal-istaff jista' jkun diffiċli. U hemmhekk jibdew ċertu conflicts illi huwa importanti illi ma jibqgħux nippruvaw nejnuhom anki l-istaff biex anki l-istaff ikollhom kwalità ta' ħajja, anki kwalità ta' xogħol mal-anzjani b'mod iktar pożittiv. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius Decelis qal li s-servizz ġdid se jingħaqad ma' kulana ta' inizjattivi li ġew varati kemm għall-anzjani fid-djar residenzjali u anki għal dawk fil-komunità. U għafakkar kif fl-aħħar budget il-Gvern investa fl-anzjani 171 miljun euro. U allura dan is-servizz ħajjejnhom jagħmlu dan it-tranzizzjoni bl-iktar mod dinjitus u jibqgħu jgħixu b'mod dinjitus ta' kwalità ta' ħajja tajba. Għaliex sibna li jekk ma jkollhomx dan l-għajnuna jista' jkun hemm min qiegħed jgħix imdejja mingħajr ma ħafna drabi ma juri u ma jdoq it-trombi. U ma rridux aħna li jkun hemm di tranzizzjoni u jkollna min jispiċċa qiegħed jgħix fid-dwejja meta m'għandux għalfejn jgħix fid-dwejja. Is-Segretarju Parlamentari żied li grazzi għall ħidma biżla ta' dan il-Gvern fil-jiem li ġejjin se jkomplu jitħabbru aktar servizzi għall-anzjani kemm għal dawk fil-komunità u anki dawk li jgħixu fid-djar residenzjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.